Raġel ta' 73 sena u l-441 vittma tal-pandemija f'pajjiżna wara li miet fl-Isptar fl-aħħar 24 siegħa. Din il-mewta hija s-sitt waħda fl-aħħar 11 jum. Ċifri mill-Ministeru tas-Saħħa juru li bejn it-2 u 3 kienu reġistrati 48 każ ġdid ta' Covid. Fl-istess żmien kien hemm 25 li kienu dikjarati li fiequ mill-virus, għaldaqstant il-każi attivi żdiedu għal 656. B'kollox hemm 31 persuna rikoverati fl-Star Mater Dei, persuna waħda minnhom tingħata il-kura fl-ITU. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' tilqim b'kollox ingħataw 796,333 doża tal-vaċċin, b'412,419 minnhom ikunu mlaqma bit-tieni doża. Intant matul Settembru mistenni jibdew jingħataw booster lill-anzjani li jgħixu fid-djar tal-anzjani, nies bi problemi ta' sistema immunitarja baxxa u persuni li jbatu minn kundizzjonijiet akuti partikolari. Dawn il-persuni se jirċievu appuntament bil-posta.